Kundanna, rabja, diżappunt u smerrija fost id-dilettanti tal-futbol Malti għad-deċiżjoni tal-UEFA li l-bira filgħaxija sabet ħati plejer wieħed biss fil-każ ta' korruzzjoni waqt il-partita bejn Norveġġja u Malta ta' 5 snin ilu. F'Ġunju 2011, il-President tal-MFA Norman Darman Indemajo kien qal li hemm minn tal-inqas 5 plejers li allegatament kienu l-imħuħ wara dan il-każ ta' tixħim. B'referenza għal dan fuq Facebook kien hemm mistaqsa kif fuq każ daqstant serju kellu jeħel persuna waħda biss il-waħdu ibiddel andament tal-logħba sħiħa. Dakinhar li ntlabet il-partita u Malta tilfet 4-0, Kevin Sammut, magħruf bħala l-Viper, beda l-partita iżda nqala fil-mistrieħ. Sa dak il-ħin l-iskor kien għadu 1-0. Assistit mill-avukat tiegħu Michael Xrieħa qed jibqa' jinsisti li mhux ħati tant li huwa mistenni appella mis-sentenza. Il-UEFA titlob ħlas ta' 18,000 euro biex xi ħadd jappella d-deċiżjoni tagħha. Il-każ instema l-ġimgħa fl-Iżvizzera u d-deċiżjoni tħabbret tard filgħaxija. Kevin Sammut li għandu 31 sena weħel sospensjoni ta' 10 snin. Dan ifisser li sakemm mas-sentenza tiegħu tiġi revokata, Sammut jista' jqis il-karriera tiegħu bħala plejer tal-futbol bħala mitmuma. Ġala darba l-UEFA qatet il-każ, issa jmiss l-MFA u l-Pulizija ta' Malta li tipproċedi kriminalment. Sa dan it-tant l-MFA dalgħodu sejħet la urġenti għall President tal-Klabs tal-Premier fejn qabel il-bidu tal-kampjonat wissietom dwar l-allegat intħil fil-futbol Malti għal raġunijiet ta' mħatri minn individwi barranin fosthom mill-vant tal-Ewropa u l-Asja. L-MFA għamlita ċara li se tkun jibsa fuq liċken suspett li jkollha dwar tbabiż ta' partiti f'dan l-istaġun. Il-laqgħa li damet sejra madwar siegħa u nofs kienet indirizzata mill-President tal-MFA Norman Darman Indemajo, il-Kap Eżekuttiv Bjorn Vassallo u l-Integrity Officer Franz Tabone.